Mijiet ta' persuni, tfal, anzjani, ġenituri u nanniet ħadu sem fil-pellegrinaġġ li jsir ta' kull sena fil-lokalità ta' Ħażabbar. Ankollu kif tul il-jum tal-ħadd jintlaħaq l-qofol tal-Festa tal-Madonna tal-Grazzja li magħha tiġbed eluf ta' devoti tul il-ġimgħa kollha. Dan il-pellegrinaġġ li jagħmlu għalih mijiet ta' ċiklisti u motoċiklisti huwa avveniment ferm popolari f'Ħażabbar kif ukoll mal-pajjiż kollu kif il-Madonna tal-Grazzja hija wkoll il-patruna tas-sewwieqa tal-muturi. News kien preżenti fi triq is-santwarju fejn tkellimna maħut mill-parteċipanti. Esperjenza sabiħa u ħafna. Esperjenza sabiħa li ftit li tħoss bħala. Għadna fallejta. Għadda ħatta tak fidejja bil-kem nistana mill-lum hekk u xorta ġej. U nepa diġi. ċaġa li trid tagħmel f'ħajtek jien tal-opinjoni u organizzata tajba ħafna. Fil-waqt li kien hemm numru ta' persuni li saħqu ma' News li huma jattendu għal dan l-avveniment kull sena, raġel sansitra jisħaq li ilu jattendi għalija sa minn meta kien tfajl xkejken lura fis-sittinijiet. Jiena l-għol ma għod niġib il-rota, il-rabat, u ma bdejt niġib il-motor fis-sittinijiet vordieri. Jiena l-ewwel darba xi President tas-Soċjetà Filarmonika Malta Grazzja ikunu jistaridu l-ħqu ma kollox, allura prova qasmu l-flajja li nistgħu biex niċċelebraw. Li nagħmilha xi 25 sena u vera għalija xi ħaġa li tisprimini. Jiena nagħmilha kull sena, illi minn żmien twil. F'kummenti ma' News l-arċipriet ta' Ħażabbar Dur Rodri Camilleri spjega aktar dwar is-sinifikat ta' dan il-pellegrinaġġ. Li xtant persuni jiġu f'dan is-santwarju bl-esperjenzi tagħhom, esperjenzi sbieħ, esperjenzi inqas sbieħ, hekk jiġu fit-talb, jiġu jfittxu l-interċessjoni ta' Omna Marija biex twassal it-talba tagħhom lil bina Ġesu. U spjega kif dan il-pellegrinaġġ beda fl-1951 kull sena kompla jikber kif illum il-ġurnata mijiet ta' persuni jkunu ferm ħerqana sabiex jieħdu sem f'dan il-pellegrinaġġ. Il-Madonna tal-Grazzja hija l-patruna taċ-ċiklisti u tal-motoċiklisti għalhekk isir dan il-pellegrinaġġ madwar il-parroċċi ta' Malta illum pellegrinaġġ li nistgħu ngħidu jiġbed eluf ta' motoċiklisti u ċiklisti.